xeżajrat immarka t-territorju fejn il-Grammastru la Vallet qiegħed l-ewwel ġebla tal-Belt Vallet fl-1566. Meta l-Grammastru miet fl-1568 indifen f'din il-Knisja, iżda fl-1579 il-katavru tiegħu ħadduh fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-Knisja għandha faċċata elaborata ta' skultura barokka. Hija ddedikata lit-twelid tal-Verġni Marija, hemm hi iktar magħrufa bħala l-Knisja tal-Vittorja. Isimha jfakkar ir-rebħa tal-Kavalliri ta' San Ġwan ta' Ġerusalemm kontra t-Torok fl-1565 u l-festa tat-twelid tal-Verġni Marija fit-8 ta' Settembru. Il-Maltin ifakru wkoll it-telfa tat-Taljani fit-Tieni Gwerra Dinjija fis-sejt ġurnata tal-1943. Il-monumental irħam fih il-qalb tal-ammiral Venezzjan Angelo Emo li mit f'Malta fl-1792 u aktar tard il-bqija tal-katavru nbad Venezzja. Fl-1752 Fra Gerolamo de Montelio, gvernatur ta' Majorka, wetta alterazzjonijiet strutturali estensivi billi jżid ferjat wara l-altar għoli u jestendi l-korsija lejn id-daħla. Mbagħad kienet tenħtieġ tinbena faċċata ġdida u kamp nar. Erba' pannelli huma installati fil-ferjat li rappreżentaw Sant'Antin l-Abbati, Sant'Antin tal-Paduna, San Paul u San Juan Battista, patrun tal-ordni. Hemm ukoll pittura fuq ir-ram tal-Om Verġni hija u titlob. Din l-ikona hija mgħottija bil-fidda u saret magħrufa bħala Madonna tal-Vittorja. Il-pittura titulari ta' Marija Bambina tmur lura s-seklu 16 u kienet l-ewwel biċċa fl-artal tal-Knisja. L-artal għoli fl-irħam iħaddan il-pil tal-armi tal-imsemmi Gvernatur Montelieu. L-ewwel żewġ altari tal-ġemp inbnew fis-seklu 18. Waħda hija ddedikata lil San Liborius, patrun qaddis tad-dijoċesi ta' Paderborn fil-Ġermanja u ta' dawk li jbatu mill-ġebel tal-Marrara. Ġesu tarbija ta' Praga huwa meqjum fuq dan l-artal. Huwa r-replika tal-porċellana ta' dik li hemm fil-Knisja Karmelitana Skalzi f'Malastrana Praga. Lill-kavalliri kienu għamlu knisja parrokjali fl-1784. L-altar tan-naħa l-oħra juri r-Rummien, simbolu tal-Komunjoni tal-Qaddisin. Ifakkar lill-Fra Gutenberg, qaddis kbir tal-Madonna. Illum din il-biċċa tirrappreżenta lill-patrun tal-ospedalieri u l-morta. Qed isiru xogħlijiet ta' restawr lis-saqaf mill-Istitut Cartoon Art, Università ta' Londra. Is-saqaf huwa Beryl Vaulted u l-Konkatedral ta' San Ġwan sar bl-istess mod. Iż-żewġ knejjes bnihom l-inġinier famuż Gilormo Cassar. Meta l-kavalliri ċaqalqu mill-Birgu għall-Belt Valletta fl-1571, din il-Knisja kienet il-kunvent tal-Ordni qabel ma nbena l-Konkatedral. Din parti oħra mill-pittura li ġiet irrestawrata 16-il sen ilu, imma x-xogħol waqaf.